Nisimgħu ħafna dwar water heaters li jaħlu u li mhumiex effiċjenti, speċjalment meta mqabla mas-solar water heater. Però ovvjament hemm one qabża fil-prezz. U tnej mhux kulħadd jista' jinstalla solar water heater. U allura ħarġu teknoloġiji ġodda biex isaħnu l-ilma li hekk mhux effiċjenti daqs id-daw tal-bambin xorta jistgħu jgħinu biex inaqsu l-impatt. Kif jaħdmu dawn il-heaters? Pratikament, inti tista' tikkontrolla kemm jidħol ilma fil-water heater tiegħek u b'hekk kemm minn dan l-ilma għandu jissaħħan. Xi ħaġa oħra li jagħmel li jekk intom bħala familja tippjanaw il-ħin li tieħdu x-xawer jew li tieħdu l-banju tagħkom, ovvjament se jkun ħafna u ħafna iktar ekonomiku għaliex inti tissettja fuqu u tgħid isma' jiena l-lejla fis-sitta ħankunu jiena l-mara u t-tifla li wara xulxin ħan jieħdu xawer. Mela allura inti tissettja għal tliet showers u ma timlix iktar milli għandek bżonn u ma taħlix iktar dawl milli għandek bżonn.